Tħabbret il-mewt tal-attur Raybone, wiċċ rinomat ma daw kollha li għandhom għall-album id-dinja tat-televiżjoni lokali. Minn barra l-karriera tar-reġ tarf Żożitu Ray kien jilgħab il-futbol mat-tim Valletta FC li ma' tim baqa l-qalbu tul ħajtu kollha. Tul is-snin Ray interpreta karattri minn fost l-aktar serje favoriti mal-Maltin, fosthom Evangelisti, Deċeduti u One Star Hotel. Hekk kif tħabbret il-mewt tiegħu kienu bosta li sellmu l-memorja tiegħu, fosthom diversi atturi li ħadmu miegħu tul is-snin. Mhux biss kellhom klim ta' tifħira l-kapaċità li kellu sabiex iqaxxar kull karattru li ġie fdat bih, iżda wkoll għal kwalitajiet sbieħ u l-valuri li kien ħaddan. Ġie deskritt bħala karattru ferrieħi, dejjem bid-bissima fuq wiċċu li dejjem joħloq il-ferħ u jxerret l-armonija u l-imħabba ikun fejn ikun. Il-funeral ta' Raybone se jsir nhar it-tlieta fil-Knisja Arċipretali ta' Żebbuġ fit-3:30. Intant is-sentiment fost il-poplu kien wieħed komuni. Ix-xena taċ-ċinema Maltija tilfet attur mill-aqwa.